Is-Sibt filgħaxija l-Pulizija għamlu konferenza tal-aħbarijiet b'rabta mal-qtil ta' Raymond Caruana li seħħ il-ġimgħa. Il-Pulizija qalu li s-Sibt tal-ħabta ta' satejn ta' wara nofsinhar sabu karozza Opel Corsa maħruqa fl-inħawi tal-Virtu fir-Rabat. Huwa maħsub li l-karozza ntużat f'dan id-delitt. Din il-karozza kienet ġiet irrappurtata misruqa f'Settembru li għadda. Vettura maħruqa fir-Rabat, suspettata li se tkun relatata ma' dan il-każ. Fil-fatt il-vettura kienet ġiet rapportata nieqsa f'Settembru li għadda minn ġewwa tal-Pjetà. Ovvjament investigazzjonijiet għadhom għaddejjin. Fil-karozza instabet arma tat-tip rifle fully automatic li l-iskrataġġ li nstabu fuq il-post tad-delitt huma kompatibbli magħha. Iżda skont l-assistent kummissarju Silvio Valletta l-iskrataġġ u l-arma qatt iridu jiġu eżaminati minħabba il-kalibru tagħhom. Dan sabiex ikun ikkonfermat jekk hijiex l-istess arma tad-delitt. Għax fil-vettura sibna wkoll arma li rridu għad isiru eżamijiet, bħalissa as we speak qed isiru eżamijiet, jekk dik l-arma li nstabet tistax tkun relatata mal-arma li intużat biex ġew sparati t-tiġri qed iqabblu l-kalibru tagħha. Hija rifle. Fid-delitt ġew sparati aktar minn 30 tir, iżda l-vittma intlaqat minn 5 sa 6 tiri fuq rasu, sidru, saqajh u idejh. Il-Pulizija konfermaw li Raymond Caruana qatt ma kien investigat fuq omiċidji oħra, għalkemm kien magħruf sew magħhom. Sa fejna fin qatt ma kien investigat fuq omiċidji oħra. L-awtopsja fuq il-ġisem ta' Caruana se ssir nhar it-Tnejn.